Il-ġimgħa filgħodu tħabbret il-mewt tal-Is of Malti f'Malindi fil-Kenja, Monsinjur Emmanuel Barbara fl-età ta' 68 sena. L-Is of Emmanuel Barbara baqa' sal-aħħar momenti ta' ħajtu iddedikat li jgħin lill-minu fil-bżonn fl-Afrika, dan wara ħajja jservi l-proxmu kemm f'Malta u kif ukoll barra minn pajjiżna. Is-sena li għaddiet il-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News Fabian De Micoli kien intervista lill-Is of Emmanuel Barbara fuq il-programm Nafek x'imkien, fejn stqar li wara 26 sena jaħdem mal-foqra, il-Kenja saret parti minn ħajtu, dan minkejja li l-imħabba lejn nhar twelidu baqgħet ħajja. Naturalment Malta tibqa' parti minnek għaliex mort hemmhekk, diġà Maltin, jiġifieri għadni Malti, u meta niġi narġa' niftakar fil-passat tiegħi u hemm xi ħaġa li torbtok ma' nhar twelidek, mal-kultura, man-nies li taf. Però naturalment il-Kenja ssir fil-każ tiegħi wara dawn is-snin kollha issir parti minn ħajtek. Iżda wara mewtu, l-Is of Emmanuel Barbara kif se jibqa' nfakkar? Net News tkellem ma' Father Marcellino Mikallef, Patri Franġiskan li jgħixu ħadem ma' l-Is of Emmanuel Barbara f'Malta u anke fil-Kenja, fejn mar iżuru kemm il-darba. Staqsejnieh dwar kif jiftakar lill-Is of tul ħajtu. Kien missier. Missier ta' eluf ta' eluf ta' eluf ta' insara li qegħdin jgħixu ħafna minnhom anke f'faqar indiskrivibbli. Ġifier l-Is of kompla fuq dak li bena l-ewwel isqof ta' Djoċisi ta' Malindi, Franz Valdakino, Monsinjur Franz Valdakino, u beda proġetti ġodda aktar mill-li kien għallim kien missier. Missier mhux biss għaliex kellu persuna twila ħafna u kien mibni ħafna, imma anke l-mod li kien jittrattana. Kien ħobna saċerdot, Franġiskan, il-ħabb, l-istudenti. Għalilna wkoll dwar il-mod kif inħassat meta sar jaf bil-mewt tal-Is of Barbara. Dallu diċem pilli Fader Martin, Afrikan, il kien il-ħsib l-Is of jibgħatu ftit hawn Malta wkoll għandna f'dal konvent u ngħidlek is-sewwa issummajt. Issummajt. Mort labta għalih fil-kappella għaliex tlifna biex ngħidlek id-djoċisi għal-tiema issa minn ħajrivaj. L-Is of Emmanuel Barbara ġie ordna tisqof fil-Kenja fl-2011 u ħadem għal 26 sena mal-foqra fl-Afrika. Fl-2013 il-Papa Franġisku ħatar lill-Is of Emmanuel Barbara bħala amministratur apostoliku ta' Djoċesi ta' Mombasa. L-Is of Barbara nstab mejjet kmini dal-għodu fis-sodda ta' residenza tiegħu f'Malindi. L-aħbar ħasdet lil ħafna fosthom anke għaliex l-Is of Barbara kien għadu attiv ferm u kien għadu jaħdem bla waqfin biex itejjeb il-ħajja tal-foqra waqt li joħlom b'diversi proġetti. Eżis benefatturi, aħna ħafna ħafna grati għal dak li qed tagħmlu għal missjoni. Nirringrazzjakom u nitlobkom li tiftakru fina fit-talb tagħkom u li tinaqdu magħna permezz tal-għajnuna li intom joġobkom tatuna. Grazzi lilkom u lil dawk kollha li flimkien magħkom qegħdin jgħinuna. Il-mulej berikkom.